Id-dinja fakret jum tal-kooperattivi fejn ġie premjat ix-xogħol siewi li l-kooperattivi wettqu tul is-sena kollha l-komunità. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jaħdem favur is-settur tal-kooperattivi u se jkun qed jaħdem sabiex il-liġijiet eżistenti jiġu aġġornati għaż-żminijiet u l-isfidi tal-lum. Il-kooperattivi f'pajjiżna għandhom rwol importanti u għall-Partit Nazzjonalista dan huwa settur li jista' jitqies bħala pilastru għall-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista fil-ġranet li għaddew wettaq sensiela ta' żjarat mal-kooperattivi biex jifhem aħjar ix-xogħol li jwettqu l-ħtiġijiet tagħhom. Fl-aħħar jiem organizzaw ukoll konferenza nazzjonali b'diskussjoni dwar il-kooperattivi. Saru saħansitra żewġ żjarat fejn setgħu jaraw il-proġetti li qed isiru u bekk raw iktar minn qatt qabel kemm huwa importanti li mmexxu l quddiem il-mudell ekonomiku li jinkludi il-kooperattivi. Il-kelliem mal-kooperattivi Robert Kutajer tkellem ma' Net News fejn spjega kemm il-kooperattivi jagħmlu xogħol siewi tant li l-Partit Nazzjonalista jara f'dan u se jkun qed jaħdem favurihom. Għall-oppożizzjoni għall-Partit Nazzjonalista nemmnu li l-kooperattivi għandhom rwol importanti fil-mudell ekonomiku u għaliex dan qed jiġġeneraw mhux biss flus fl-ekonomija Maltija, imma wkoll numru ta' impjiegi għandna mijiet ta' familji f'pajjiżna li jiddependu mill-kooperattivi. Allura għandna l-obbligu bħall-oppożizzjoni illi ntellgħu l quddiem anke fuq l-aġenda parlamentari biex bis-serjetà naraw l-isfidi li dawn għandhom u jiġu mejjuna wkoll mhux biss mill-leġiżlazzjonijiet li hemm bżonn naġġornaw fil-Parlament imma li jkun hemm rieda politika mill-Gvern u l-Oppożizzjoni biex bis-serjetà dawn l-individwi, dawn il-kooperattivi f'pajjiżna narawhom jiffronixxu għaliex fil-verità għandhom sem importanti fil-mixja ta' pajjiżna. Robert Kutajer fisem il-Partit Nazzjonalista wassal ukoll il-messaġġ tiegħu waqt konferenza li saret propju f'dan il-jum fejn wiegħed li l-ħidma tal-partit mista tieqaf hawn, anzi se jassigura li l-mudell ekonomiku bl-involviment tal-kooperattivi jiġi mbuttat il quddiem. Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħmel il-parti tiegħu fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin u jittama li l-Gvern ikun dispons li jaħdem mal-oppożizzjoni sabiex flimkien ma' dawk kollha involuti ifosslu triq il quddiem fl-interess ta' dan is-settur li minnu hemm l-għajxin ta' mijiet ta' familji Maltin u Għawċin.